Wara Bernard Grek fuq ir radio Nazzjonalista wieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalist ta xandir Nazzjonali il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Fuq ir-Radju Delija mal-ewwel fitħela bil-botti fil-konfront ta' Bernard Grek. Meta inti ma tiddikjarax idħul dak huwa kriminali. Met inti ma tiddikjarax tiddikjarin inqas jew ma tħallas silvat vatt dak huwa reat kriminali. Delija kompla bil-botti fil konfronta Greg billi saħaq li u jieġab għad-domandi tal-ġurnalisti. Imma, jumma naħrabx mill-domandi għanzi, poton. Wara li fil-jum tal-ġumma għalli li ġejsen għad soppardi għideb me ta' li u kien qed iżom il publikazzjoni tal so, <affe tới> <Okay. ımız Bhil> ofério, <coughs> rapport tal d Diligence fuq iż-żewġ kandidati għat tal tal partit partijt Nazjonalista, fil-ħodu delija għalli li ġejsen għad soppardi għideb u koll dwar il-messagġi bejn il-Kap Nazjonalista u Jorgen Fenek mux seba mit messaċ kif et jajt Jason għat sopar dill et jikdeb. attakka u koll deputat nazjonalista David Take li semma allegazzjonijiet li Delija ħaxi flus man Tjorgen biex tiġi imminata l-kampanja elettorali ta David Kaza. Kienem l-onorevoli David Take il sena ilu għal il-li xaħat għallu, il-li xaħat għallu il-li offra u biex jaħt kontra David Kaza. Sen inu. Ma għamel

kien hemm l-MDPs u 17 diġà min madux ta' dik il-fema. Dellija attakka l fazzoni ta' Simon bożuttil u ponta su bajħ għal-ferda u l-ġliet fil-Partit Nazjonalista. Aħda li tiġi billi tajt jew kifet najt jen jew xej. Jew ta' għamlu għek, inkella, memxada. Jew nilab jew nħassar.